aħna minn ħatan ħankomplu nagħmlu żjarat bħal dawn biex naraw li nkomplu naraw l-investiment li tisir ukoll biex jaraw li jkun hawn djar tal-anzjani ta' standard għoli u li joffru l-aħjar servizz possibbli biex naraw li l-anzjani tagħna wkoll ikomplu jiġu f'dawn il-postijiet u jkollhom l-aħjar servizzi possibbli ġew Malta Għawdex. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt żjara li għamel f'żewġ tidjar tal-anzjani ewlenin, Porzjon Kolaba Golden Care f'Baħar iċ-Xaq u l-Imperial f'Taslima. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa' mid-delegazzjonijiet li jmexxu id-djar u iltaqa' mal-ħaddiema, inkluż il-carers u n-nurses fejn seta' jsegwi mill-qrib is-servizz eċċezzjonali li joffru sabiex jaraw li l-anzjani ikollhom ħajja diċenti. Id-dar f'Baħar iċ-Xaq tospita 400 anzjan, filwaqt li dik f'Taslima għandha 250 resident, b'waiting lists twal, hekk kif id-domanda dejjem qed tiżdied. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' mill-qrib ma' numru ta' anzjani li l-koll laqgħu bit-bissima fuq fomhom u qasmu miegħu uħud mill-ġrajiet ta' ħajjithom filwaqt li awgurawlu għas-sena l-ġdida u għall-irwol li qed jokkupa bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U għażar ukoll il-faċilitajiet ta' dawn id-djar, inkluż il-ġonna, kmamar ta' trattament, il-kmamar tas-sodda, il-ġim, kliniċi, il-kamra tal-pranzu, il-pixxina interna u s-swali, fost l-oħrajn. Għal din iż-żjara f'dawn id-djar tal-anzjani, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għall-Anzjanità Attiva Pola Mifsud Bonnici li wkoll qed taħdem bis-sħiħ sabiex tara li tkompli tippromuovi l-anzjanità attiva u tkompli toffri l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista sabiex l-anzjani jkomplu jgħixu il-ħajja li jixirqilhom.